جبارتنا فليمكين مولاي كلمتك مقدسة فالبوادالينا بالجسم تبلك هاي فينم المهابة فينم بلادا امتامارين تولي امتش في Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Giuseppe Refalo. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla, inti tajtna l-fidwa u għammiltna ulijiet adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-ulijiet li eżistijek biex daw kollha li jemnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu
għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli, f'dawk il-jiem l-att tad-dixxiepli kien qiegħed jiżdied, għalhekk sar xi tgergir mill-lut Griegi kontra l-lut, għax derilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk it-tnax sejħu l-ġema' tad-dixxiepli u qalulhom: mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma t'Alla biex naqdu fl-imwejjed. Mela l-aħwa ħudu ħsieb u għażlu minn fostkom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u li huma mimlijin bl-ispirtu u bl-erf, u nħallu din il-ħidma f'idejhom. U aħna nagħtu ruħna għat-talb u għall-ministeru tal-kelma. Dal-kliem oġob il-ġema kollha u għażlu lil Stiefnu, bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispiritu Santu, lil Filippu, lil Prokoru, lil Nikanor, lil Timon, lil Parmena u lil Nikola, prozelita minn Antjokja. Lil dawn restquhom quddiem l-apostli li talbu u kedu idejhom fuqhom. U l-kelma t'Alla kienet tixteret dejjem iktar. L-att tad-dixxiepli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalemm u kotra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għall-fidi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien: ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna, ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Għannu ġusti bil-ferħ il-mulej, jixirkilhom ifaħruh in-nies sewwa, faħru l-mulej bid-dak taċ-ċetra, għannulu fuq l-4 baxar kordi, ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Għas-sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art, ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħelsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej qam mill-qabar u l-ħalak id-dinja fl-imħabba tiegħu salva lill-bnedmin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. X'ensar fil-għaxija id-dixxiepli ta' Ġesu niżlu ħdejn il-qabar, rikbu dgħajsa u ġibdu għax-xatt ieħor tal-baħar lejn Kafarnaum. Kien ġiegħdalam u Ġesu kien għadu ma ġiex jilħaqhom. Il-baħar qam tassew għax kienu qegħdin qed jonfoħ ir-rieħ qawwi. Mela wara li kienu qatfu xi 25 jew 30 stadju, raw lil Ġesu miexi fuq il-baħar riesaq lejn id-dgħajsa u beżgħu. Imma hu qalilhom: jiena hu, la tibżgħux. Għalhekk ridu jtellgħuh fuq id-dgħajsa, iżda minnu fih id-dgħajsa messet l-art fejn kienu sejrin. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelju tal-lum iżjed jispiċċa b'din il-frażi: iżda minnu fih id-dgħajsa messet l-art fejn kienu sejrin. F'kelma waħda waslet. Frażi li nsibuha ħafna drabi f'dawn il-Vanġeli tal-Għid. L-Apostlu San Ġwan dejjem jippreżentanna lid-dixxiepli fuq id-dgħajsa u Ġesu jgħidilhom jew jitlobhom biex jaqsmu
għan-naħa l-oħra, ix-xatt l-ieħor. X'qiegħed jifhem Ġwanni ix-xatt l-ieħor, in-naħa l-oħra? Mhijiex sempliċement Tir jew Sidon jew Kafarnom li qegħdin kollha madwar l-għadira, imma in-naħa l-oħra ifisser il-ħajja eterna, id-dar tal-missier. Għaliex ħuti jeżies, aħna l-koll ninsabu f'dan il-vjaġġ, f'dan il-pellegrinaġġ, fejn minn din l-art irridu naqsmu biex naslu għan-naħa l-oħra. U jiġri l-ispiss matul il-pellegrinaġġ tal-ħajja inħabtu wiċċna mal-mewġ, mal-buffuri ta' rieħ qawwija li xi drabi wkoll nibżgħu iqanqlu fina biżgħat, inkwiet, mart, problemi. Imma l-Evanġelista Ġwanni qed jagħmilna l-qalb għaliex f'dak il-maltemp aħna qatt m'aħna weħidna. Il-mulej Ġesu jiġi kif rajni hawnhekk saħansitra jimxi fuq il-baħar. Il-mulej Ġesu jiġi biex iwassalna ix-xatt l-ieħor. Iveżies, ix-xatt l-ieħor ma naslux bil-ħila tagħna, imma bl-għajnuna tal-mulej Ġesu. U bir-raġun għalhekk il-kelmiet tas-Salm kienu propju din it-talba lill-mulej u nħeġġitkom hekk biex matul dan il-jum x'in tiftakru hekk kejduha. Mulej, urina t-tieba tiegħek, it-tieba tal-mulej tkun magħna. Kemm huma sbieħ dawn il-kelmiet tas-Salm 32. Ħadd tkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ejjew nitolbu ilu. Ejjew f'mumenti taqteħ il-qalb, flok naqta' qalbi ingerger u ngħid imma Alla nsieni. Alla qiegħed hemm huwa jien li m'iniex narah. U għalhekk f'dawk il-mumenti itlob it-tieba tal-mulej, itfa' ħarsek lejh u għejdlu, mulej, ħadd tkun it-tieba tiegħek fuqna. Ejjew jeżies sarrisqu it-talbiet tagħna, ċerti li t-tieba tal-mulej qiegħda magħna. Nitolbu għad-djakni biex jaqdu bil-ferħ il-misteru tagħhom fil-Knisja billi jwasslu il-kelma ta' Alla u jaqdu fil-karità. Nitolbu għal popli li huma maħkuma mill-biżgħat, partikolarment mit-teddid tal-gwerra u vjolenza, biex isibu l-qawwa tagħhom fi Kristu u l-kapijiet tan-nazzjonijiet jaħdmu tassew għal paċi dejjema. Nitolbu għalina l-koll biex nemmnu li l-mulej hu preżenti f'ħajjitna u jkunu li jgħinna nirbħu il-biżgħat tagħna. Nitolbu tolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija biex tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Mulej Alla, inti twassal lill-Knisja tiegħek id-don tas-sliem u l-qawwa tal-fidi. Atina l-grazzja li aħna narfu l-preżenza tiegħek, infaħruk u nuruk imħabbitna fl-għajnuna lil ħutna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, alleluia, alleluia.
leħna firmana tal-anġli, natu bħajr min rodu lek il-ġil. Alleluja, alleluja, alleluja. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u wilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll li nkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristus Siedina. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru bil-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar inċandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tiddaw li jitwieldu għal ħajja ta' dejjem. Bieħ il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu omna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għolej ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
jew nitolbu biex tassew it-tieba tal-mulej tkun fuqna. Nitolbu li tiġi fostna is-saltna tal-missier li hija saltna ta' mħabba, saltna ta' maħfra. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem id-dem ta' Kristu jħarsu għal-ħajja ta' dejjem. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Għaddis qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja.
Il-mulej ġie mhux miexi fuq il-baħar, imma ġie fil-qalb tiegħi u tiegħek permezz ta' dan id-don tal-Ewkaristija. Ejjew fiskiet infaħru it-tieba tal-mulej li joġoba tiġi jiżżurna, il-mulej innifsu. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kiejew nufru dawn it-tliet avamarijiet għall-emigranti tagħna biex huma wkoll iħossu fuqhom it-tieba tal-mulej. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Maria jifraħu tenna, Alleluja, għax dak li inti staqlek tkun ommu. Alleluja, il-mewt reba kif jinħabbar. Alleluja, ħalina l-Alla jitlob. Alleluja.